Il-Partit Laburista rebaħ il-maġġoranza f'16 minn 23 belt u raħal li fihom sar l-ewwel għadd minn 3 tal-voti mixħuta fl-elezzjonijiet lokali tas-Sibt illi għadda. Il-Partit Laburista mhux biss żamm il-maġġoranza fil-kunsilli kollha li kellu tmexxija tagħhom fl-aħħar snin, iżda kiteb l-istorja wara li kiseb il-maġġoranza għall-ewwel darba fil-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta li se jkun taħt it-tmexxija ta' Alfred Zammit. Il-Partit Laburista għamel kisba kbira oħra fin-naħa ta' fuq ta' Malta wara li rnexxielu jirbaħ lura l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar u għat-tieni darba fl-istorja se jmexxi l-Kunsill Alfred Grima. L-att tal-voti li spiċċa tard l-erba' filgħaxija fisser ukoll li l-Partit Nazzjonalista żamm biss il-maġġoranza f'7 lokalitajiet u tilef il-maġġoranza tal-voti fil-Kunsill tal-Fontana Għawdex minkejja li żamm it-tmexxija tal-Kunsill permezz tas-siġġijiet. B'kollox f'dan ir-rigward, il-Partit Laburista tella 91 kunsillier filwaqt li l-Partit Nazzjonalista tella 63 kunsillier, differenza ta' 28 kunsillier. Ir-riżultat tal-elezzjonijiet lokali f'dawn it-23 lokalità irriżulta wkoll fatt ta' sintki ġodda, 11 għall-Partit Laburista u 3 għall-Partit Nazzjonalista. Joseph Gallia, is-sindku l-ġdid ta' Ħaltarxin kiseb 2830 vot, l-akbar qatt ta' voti fl-ewwel f'dan ir-round ta' elezzjonijiet, segwit mis-sindku l-ġdid ta' Żurrieq Rita Grima li kisbet 1746 vot. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.